Il-Gvern ser ikun ta' spalla raħħala li jaħdmu fis-settur tal-ħalib u se tkun qed tingħata għajnuna li tammonta għal Miljun Ewro. Dan is-settur kien speċjalment milqut mill-effetti ekonomiċi tal-pandemija. Dan minħabba li dawn ir-raħħala xorta baqgħu jittimgħu lill-annimali tagħhom, anke jekk id-domanda tal-ħalib frisk Malti naqset drastikament, anke minħabba inqas influss ta' turisti f'pajjiżna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo saħaq li huwa d-dmir u d-dover tal-Gvern li jisma' anke meta jrid ikun ta' għajnuna. Għalhekk, spjega l-Ministru, kienet ir-responsabbiltà tal-Gvern li jkun ta' għajnuna lil dan is-settur li huwa s-sors ta' ħalib frisk kollu f'pajjiżna. Aħna Gvern li ndawru l-sfidi f'opportunitajiet. Naħseb illi bil-mod kif mixin dan is-settur tal-bidja u tas-sajd qegħdin nuru li aħna bħala Gvern ukoll flimkien spalla ma dan is-settur. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi saħaq li kieku r-raħħala ma sabux għajnuna min-naħa tal-Gvern kien ikollhom joqtlu lill-merħla tagħhom u wara li tgħaddi l-pandemija ikollhom jerġgħu jibnu l-intrapriżi tagħhom mill-bidu. Min-naħa tagħna wkoll lennihom sabiex ikunu jistgħu jissussidjaw il-prezz tagħhom ħalli jagħmluha possibbli sabiex ibjew il-prodotti tagħhom. B'hekk b'għajnuna ta' Miljun Ewro għamilniha possibbli sabiex ir-raħħala tagħna ma jitilfux il-merħliet tagħhom.